min jgħidlek, imma fis-sajf naħseb il nonqos iktar. Hemm din l-illużjoni, għax hija illużjoni illi. Jiena m'iniex waħda minnhom. Però ħafna min jaħsibha u ħanejdlek għalfejn. Għax bniedem ikun pereżempju qed jereq mela inti tħossok li jisek iktar għajjejt, illi iktar isek għamilt effort. Għandek min ukoll jibda pereżempju ċertu ħwejjeġ joqgħodlu aħjar għax b'dak l-araq tilef ħafna ilma, mhuwiex xaħam. Ilma. Tajjeb. Allura jkun hemm din l-impressjoni li jiena qed nirqaq pereżempju fis-sajf. Però ħafna drabi mhux ta' skantament hemm min anke jispiċċa dehydrated. Ġifieri kultant illi meta naraw ċertu bidliet li forsi mhux tas-soltu, speċjalment fis-sajf tipikament ikunu għax probabbilment mhux qed nixorbu biżejjed ilma. Sa minnaħa l-oħra fis-sajf tintefaħ naqri iktar allura dak li jkun jibda jgħidlek il-misejn qed neħxin iktar jew nefħa x'inhi. Eżatt. Hemm pereżempju jintefħulu iktar subajh, forsi saqajh, eċetera. Aħna qed nitkellmu aktar fuq meta jinġema x-xaħam. Issa li hemm interessanti huwa dan. Illi fis-sajf vera hemm min ġenwament jonqos aktar u ħansemmu għalfejn. L-aktar komuni però biex neħilsu naqra minn negattiv huwa dak ix-xorb illi forsi tajt kemm niżdiet li tajba naqra tazza kiesħa, issa dak tista' tkun ċertu spirti. Tista' tkun mingħajr spirti għax jgħidlek dan huwa free minn dak l-affarijiet għax naf li għadu l-ħin sa nsemmu. Imma mbagħad ikun letteralment qisek qed tieħu vażun zokkor. Zokkor, jiġifieri żgur li mhux ħatejn. Żgur li mhix ħatejnek. Dal-cocktails mingħajr l-ispirti jew bl-ispirti normalment 99% iqawwu iktar ħalli ma sax il-kelma jħaxnu. Tajjeb. Għax waqt li għandek min pereżempju jgħid isma' jiena ma nieħux zokkor mal-kafè, daka faċilment f'tazza waħda jkollok ma' 7-8 kuċċarini. Inġib il-kafè fi drink wieħed, inġib il-kafè kollu li nixrab mal-ġurnata. Jew min ġenwinament tismgħu jitkellem jgħid jiena għax kif qed nitqgħu ma nieħux zokkor mal-kafè. Ma fi drink forsi li qed jieħu dak il-ħin